passa il momento e sai la discussione con l'interessante di Haikon Nama Lai Ahmed Atif. Buongiorno, grazie a te, Atmana. Buongiorno, il presidente della comunità musulmana Ahmadiyya in Malta. Ecco. Nell'Ahmad. Allora, da punto di musulmana, lei è il presidente. Forse normalmente, ma comunità musulmana o comunità religiosa, non c'è una terminologia da presidente. Quindi ho un ruolo particolare, lei è anche per la comunità. Io per la comunità tana è oggi il ruolo delle persone che hanno messo la comunità. Imam o presidente. So. O presidente è l'administrative head, o imam è l'administrative religione. So. Ma in Malta è una comunità molto grande, ma è oggi il ruolo di un'administrative. L'imam o il presidente stesso? Sì, quando è che Zeus vuole. Ecco. Un momento che abbiamo la comunità musulmana Ahmadiyya. Nel caso Ahmadiyya, c'è una particolare, c'è una particolare in Italia, prima ti spiega? Iva, il profeta di Muhammad Ali Flaherzmin, Sayyidi i riformatur, Saykun Bala Messia in Viet, Sayyidi u riforma il talim islamico, ash ki minhabba il tul tazmin. Mil religion. So. Hafna fare jiġu fi religion li ma basicament mux parti ta' religion. Per eżempju, jinnatik eżempju Zarvis, il-ġihad. Xi fisser ġihad? Il-terrorizmu jew xi ħaġa oħra. Ħafna drabi il-Musulmani mhux kollha hemm numru kbir li jifmu li ġihad ifisser li tmur u tiġġieled ma' dawk li ma jemnux fil-Islam. U għandek biex ibaxxi rashom li jemnu fil-Islam. So. Imma l-iktar forsi familjari magħha. Iva, għalhekk il-profeta qal li fl-aħħar se jiġi r-riformatur, se jirriforma t-talim Islamiku, se jagħti interpretation tajba li xi jfisser it-talim Islamiku. U aħna nemmnu li dik il-persuna ġiet, l-oħra, il-Musulmani oħrajn jistennew se jiġi fil-futur. Għalhekk hemm differenza fil-differenza ftit fil-ekku fil- hemm differenza fit-talim, mhux fit-talim, hemm fattu hemm min, u x'hekk hawnhekk. Intom ma tajdu li dan il-persuna diġaġi u t-identifikaw ħġifiri u Iva, iva. Mentri parti toħra tal-reġjon musulmana għajdu għati li t-jasal. Iva, ekku. Għalek, hemm ħafna għax meta ġi u għamil riformazzjoni fil-dinja Islamika. L-Islam li aħna nemnu fih huwa l-Islam ta' paċi, ta' imħabba, ta' toleranza, ta' servizz lejn l-umanità. Qatt ma niġġieldu għax il-ġlida m'hemmx fil-reliġjon tagħna, dak li nemmnu aħna, l-Islam. U dan l-Islam. Dak huwa l-Islam. Il-Koran ukoll, jiġifieri m'hemmx. Hawn fejn forsi nibdew nitlu u hawn naturalment il-qofol ta' diskussjoni wkoll rajna artiklu li intervista li kellek ukoll ma' ġurnal illum ukoll qed nippruvaw nifhmu wkoll aktar dwar iżuddin il- miex direzzjoni ċara. Li jipproponi l-Islam, donnu għaw direzzjoni konfliġenti u koll fiħdan l-Islam stess. Inti qed tisħaq hawnhekk ċaru tont li m'hemmx lok ta' violenza, m'hemmx lok assolutament, issa sfortunatament, issa għaw rajdu wkoll dak li jiġi rrappurtat u dak li naraw illi forsi ta' min mhux dejjem nemmnu eżatt jew infett u sew naraw is-sorsi tkun. Però huwa fatt ukoll li qed naraw attivitajiet u atroċitajiet iktar minn hekk. Fissem l-Islam, fissem Allah li huma mhux tal-li violenti imma ta' twerwir. Kif tħarsu lejhom intom dawn l-atroċitajiet? Level l-Islam jagħti suġġerimenti u soluzzjonijiet tal-problemi tal-lum kompletament. Jekk isemmi xi problema, l-Islam jagħti soluzzjonijiet tiegħu. L-Islam jagħti soluzzjonijiet li qed jiġri fis-Sirja, fil-Libja, fil-Iraq, fil-Afganistan, fil-Pakistan, madwar id-dinja. Imma il-problema hija li kif il-mexxejja Islamika qed jemnu fil-Islam u jippratikaw u jippritikaw dak it-talim. Jien nagħtik eżempju, jekk hemm xi ħadd jagħmel kriminalità, xi jfisser li l-liġi ta' Malta hija ħażina, jew dik il-persuna qed jagħmel xi ħaġa ħażina. Naħseb u kulħa se jiqabel miegħi li l-persuna jagħmel ħażina, mhux il-liġi. Għalhekk l-Islam fit-talim tiegħu huwa 100% huwa tajba. Hemm m'hemmx ħażin mill-fibidu sal-aħħar. Imma kif il-Musulman li jemmen fit-talim Islamiku, kif jippratika hu
dik se jam il-differenza, jem kif diġa etlek ġihad, għal-jum ġihad li imorru fit-toro dak li l-ISIS illum il-ġunata jajdu. Li il-bira kont nara fil-laparit lokali li jajdu li aħna għed imexxu il-kelma ta' Alla u Alla tana il-kelma biex imorru u joqtlu il-punet, joqtlu il-nis tal-punet li huma kolla il-ħazen u il-punet u ħazen. Naħseb dinja idja zbaljata kompletament, l-Islam qatt ma ta' dik il-permess lill-persuni li jmorru fi djar ta' ħadd ieħor u jodlu hemmhekk. Djar jew pajjiż? Le. L-Islam jgħid li l-Musulman veru huwa dak li minn qidu u l-sinu n-nies oħrajn huma fil-paċi. Fil-Qur'an imbagħad Alla jgħid li dawk li jemnu fuq Alla meta jimxu fit-toro they walk in a dignified manner. U meta ignoranti jitkellmu magħhom u jgħidu xi affarijiet magħhom huma dejjem jgħidu paċi. U xejn ħalif. U din hija l-Islam. Ma inti tifhem kemm hi ġifieri nu pjaċir nisimgħu titkellem hekk jiena, ġifieri ma tifhem fejn forsi anke n-nies li jkunu qed isegwu jraw kuntrast qawwi ħafna mejn dak li qed tgħid inti li huwa l-Islam u interpretazzjoni oħra tal-Islam. Issa għana għawek għedna sumu li kif għedtajt inna, inti l-interpretazzjoni tajba hija dik li għedtajt inti għawek. Ma forsi kun hemm Islamisti jgħidu le, sorry, għattif, mux għedtajt issewa, l-Islam huwa li inti tiddefendi biex xabla li inti tikkonverti u jekk le ma tikkonvertix, allura teqret u dik hija wkoll interpretazzjoni oħra li naraw aħna tal-Islam. Kif ankun nafu l-imil il-vera waħda? Naf li mhix faċli li tinsaqsiri lek ta' ġinna anke jekk naħarsu lej il-Bibja wkoll hemm interpretazzjonijiet tagħha, jiġifieri però meta naraw livelli ta' vjolenza bħal dan imbagħad wieħed bil-forsi tinsaqsi iktar fil-fond. Le għandek raġun u l-mistoqsi hija tajba ħafna. Imma dawk li jgħidu huma għandhom biex jagħtu referenzi mill-Kurani Maddes, mit-tagħlim jew mill-prattika tal-profeta Qaddis Muhammad. L-Islam huwa x'inhu l-Islam? Il-Kuran u l-practices tal-profeta Qaddis Muhammad, dan huwa l-Islam. U jekk isibu xi informazzjoni minn hemmhekk għandhom biex juru lid-dinja, imma ma jsibhomx. Jien dak li ngħid nagħti referenzi mhux wieħed mhux tlejn. Nista' nagħtik ħafna referenzi mill-Kuran, pereżempju, wieħed Kuran jgħid li m'hemmx sfursar fir-reliġjon. It-tieni kapitlu tal-Kuran, verse 257, jgħid ċaru ton. M'hemmx sforzar fir-reliġjon. Ġirdi l-idea li aħna, meta ngħid aħna, n-nies il-pudent għandhom, illi l-Islam jagħtem biex jikkonverti lil kulħadd dik hija l-missjoni ta' kull Islamist, ta' kull Musulman li jikkonverti bis-sewwa jew bid-newwa, dik qed tgħid illi m'għandix fondazzjoni fil-Kuran. Le m'għandix u jien qrajt Kuran mijiet ta' drabi, qatt ma sib dawk l-affarijiet. Qatt ma sib. Jien ngħidlek. Pereżempju dik jien ngħid u l-Kuran jgħid dawk l-affarijiet li l-idea jew dak ideology u r-reliġjon jew twemmin jew anke fil-politika li għandha bżonn biex tipponi biex xabla jew bil-forsa il-Kuran jgħid dawk l-affarijiet għandhom biex jikkundannaw. They are rejectable. M'għandhomx biex għax il-ħażen jew hemm differenza fit-tajjeb. Tajjeb m'għandux bżonn, pereżempju ngħidu il-the diamond. Huwa ċar meta għandha anke fil-art. M'għandux bżonn biex juri li jien diamond. Aħna naru, is-sabuħija tat-tagħlim jew is-sabuħija tal-kelma ta' Alla jidher ċar. M'għandux bżonn ix-xabla jew sfursar. U jekk hemm bżonn, Kuran jgħid jekk il-messaġġ għandu bżonn compulsion jew force jew xabla jew armata, that policy is rejectable. U jekk xi ħadd jgħid li dak huwa l-Islam bħala Musulman ma nistax nemmen f'dak. Allura tgħid li l-Islam m'għandux kontroll fuq in-nies tiegħu? M'għandux kontroll fuq l-atteġġament ta' x'għawet titkellmu fuq da mhux interpretazzjoni fina. Sewwa ġifieri aħna naqraw anke hekk taqra ktieb tal-letteratura wkoll wieħed jista' interpretaha mod u interpreta mod ieħor. Ma qed nitkellmu kompletament opposti. Ġifieri min qed jgħid fil-każ tiegħek il-Musulman veru ma jmiss mal-vjolenza u min qed jipprattika l-vjolenza f'isem l-Islam f'isem Alla. Ġifieri qed nitkellmu fuq żewġ interpretazzjonijiet
Ġifieri mhux differenza żgħira, differenza enormi. Il-problema hija ħa ngħidlek li fid-dinja Iżlamika hemm m'hemmx tmexxija. Huma inti tgħidha inti. Huma without a leader. U anke dejjem ngħid li il-ġisem bra ras ma jistax jiba u il-reliġjon jew id-dinja Iżlamika mingħajr mexxej ma jistgħux jimxu ilu din. Imma wkoll ngħid li hemm tmexxija. Il-mexxej tal-Kumunità Aħmadija jismu Ħażrat Mirza Masrur Aħmad huwa l-kalif, ħames kalif tal-Kumunità Aħmadija, qed jagħti t-tmexxija lid-dinja Iżlamika dejjem jitkellem ċaru tont u ta' soluzzjonijiet lill-kriżi tal-Sirja, lill-kriżi tal-Libja, lix-xġara fil-Ġittu, fl-Afganistan, fil-Pakistan, qed dejjem jitkellem biċ-ċar u tont li ejju. U x'inhi allura soluzzjoni? Per eżempju, level li l-mexxija huma they are the servants of the people. Huma mhux biex dittaturijat li imorru u jpoġġu fil-siġġijiet tagħhom u jimxu il-popli kif iridu huma. Le, għandhom biex juru ħanina lejn il-popli. Jekk in-nies ma jridux xi ħadd bħala l-mexxej tagħhom, għandu level qabel kolloj biex imur jiġri. Ma jiġrix hekk kif qed naħu. U t-tieni ġustizzja li l-mexxejja għandhom biex jagħmlu ġustizzja mal-popli tagħhom. Għandhom biex juru ugwaljenza, għandhom biex jaqsmu l-ġid tal-pajjiż mal-popli kollha. Hemm ħafna affarijiet, hemm ħafna affarijiet u anke jgħid lin-nies li m'għandhomx biex juru il- their frustration b'mod qed juru fis-Sirja jew fil-Libja għandhom biex jiddialigaw mal-mexxejja tagħhom. Għax l-Iżlam jemmen in dialogue, in discussion. U jgħid li din hija naħseb li t-triq tajba għad-dinja Iżlamika li jiġu madwar il-mejda, jiddiskutu affarijiet tagħhom u kulħadd għandu biex give and take. Ma jrid, jekk xi jgħid irid biex jkoll kejk kollu ma jistax isir hekk. Ftit. Ma għandek tisma, ġifieri naraw issa għal darb'oħra, aħna għax inħobb kemm sekund nkunu fejn ukoll, aħna influenzati ħafna mill-midja tal-Punent. Imma aħna naraw filmati atroċi li kemm minn darba rajna ta' esekuzzjonijiet. Anke fuq livell ta' kuljum, nies li mħabba anke l-orjentazzjoni sessuali tagħhom jew jiġu malqa fil-pjazza jew kelli jintefgħu għall-isfel minn xi bini ta' xi erba' solari għall-isfel. Bin-nies jaraw u jġabx fuq ishom qed jaraw xi divertiment. Ġifieri inti qed tgħid dawn mhumiex parti mill-Iżlam lanqas? Le. Assolutament le. L-Iżlam jgħid li jekk xi ħadd joqtel bniedem wieħed dan huwa bħal li kieku qattel l-umanità kollha. Il-qattil huwa tnub kbir wiss fil-Iżlam. U alla ma jagħtix din id-dritt lil ħadd. Anke li jekk persuna jrid biex jieħu il-ħajja tiegħu bidejh, alla jgħid li m'għandekx dritt u jekk xi ħadd jagħmel hekk, qal li se jaħra fin-nar. Se jmur il konfortanti tisma' ħaġa, u di mhux tagħmel darba li smajt ankun onest xi ħafna nies jibqgħu jinżistu li l-Iżlam huwa reliġjon tal-paċi, però neġenarik ma tagħtix tort li n-nies in ġenerali meta naraw ukoll dawn l-affarijiet li qed naraw l-ħaġa nsaqsik. Pereżempju, rajna wara l-affarijiet li saru fi Franza, pereżempju, f'ċerti pajjiżi fl-Ewropa kien hemm anke dimostrazzjonijiet not in my name, misilmin jgħidu sma dawn mhumiex f'ismi. Malta ma jidhirniex li rajta di, kien hemm xi raġuni għalfejn hawnhekk ma kienx hemm din it-tip ta' espressjoni komunitattiva minn imma iktar individwali. F'Malta, per eżempju, il-Kumunità Aħmadija madwar id-dinja għamlet ħafna demonstrations, tkellimna u rejna ir-rabja jew disgwid tagħna dak li ġara fi Franza. Anke f'Malta il-Kumunità tagħna kienet level waħda, il-Kumunità Iżlamika li għamlet statement tagħha, I mean ġurnata level ġurnata okay. Fil-bidu. Imbagħad aħna xi drabi demonstration aħna biex nieħdu xi passi bl-għal. Demonstration aħna ma nagħmlux kull darba li jekk niġru fit-toroq u nagħmlu xi ħaġa daqshekk le. Aħna nemmnu
li jekk namlu xi ħaġa iktar konkreta, pereżempju, mhux nitkellmu biss imma atti, not words, deeds. Aħna nemmnu li jekk nistgħu namlu nbidlu xi affarijiet bil-emmejjel tagħna insiru l-Musulmani tajbin u nuru ħnina u affarijiet tajbin li dawk li madwarna dwa naħseb iktar. Hemm anke naħseb darba dwar il-Musulmani hija il-problema waħda hija li hemm ħafna divijen ma jridux bi jiġu huma stess madwar il-mejda dik li kbir problema. U sara lill-Islam innifsu. Għalhekk dik il-problema madwar id-dinja li m'hemm tmexxija u m'hemmx unity. U jekk hemm unity, jekk hemm jismgħu lil ħadd, huma jgħidu li dak li jaħsbu huma huwa biss perfett. Jien ngħid li le anke l-Islam jgħid li għandkom bi tiddiskutu affarijiet. Il-profeta li kien profeta ġi minn għand Alla kien jieħu gwida minn għand Alla. Alla qal lilu li għandek bi tiddiskuti man-nies. U kif jista' jkun il-profeta kien jiddiskuti? Imbagħad dan juri li huma l-moħħ magħlu there's no broad-mindedness fid-dinja Islamika. Huma ħafna darbi nisma' f'Malta li jgħidu li għandi xi ħabib Musulman, meta nitkellem miegħu dak li jgħid hu nisma' u meta jien irid biex ngħid xi ħaġa u nagħti niddiskuti, jgħid li le, għandek biex tismani biss. Jani xtieq inkompli nisabaħ ukoll għax suġġett importanti ħafna ma wasalna wkoll biex nagħmlu affarijiet oħra fil-programm ma ningrazzjak ħafna talli kont magħna. Nittama li dak koll qed tgħid inti wkoll jinfirex ukoll mal-interpretazzjoni totali u dinija tal-Islam għax naħseb hija ħaġa mill-affarijiet li jixtieq kulħadd. Ma grazzi ħafna talli kont magħna tad-disponibilità tiegħek ukoll u nittamaw li insibu mod kif ngħixu dil-paċi. Id-dinja waħda li għanna. Għanna għawda xejn imma issa l-pakket rigali li għanna lest għalikom.